Fil-ġnien ta' Gian Nicola. Il-Ġurdina u l-Ġurdien telqu jiġru trejn flimkien, qalb il-fjuri b'salt kuluri ċari u skuri ta' ġol-ġnien. Il-qattus ma kakkustus biex jilaba tal-gustus tar bħal molla b'saħħtu kollha 10 platt ta' appetitus. Iżda tfaċċa l-kelb tal-kaċċa, kelb imqareb u brikkun li jekk kif il-qattus lemaħ beda jimbaħ bħal miġnun. Waw waw waw, mjaw mjaw mjaw, x'għadu jiġri, men ġejlaw, dat ħaxwix ġol ħaxix, min qed jaqla dat gerfix. F'daqqa waħda il-Ġurdina telet tiġri mar-rummina u l-Ġurdien b'ġirja sfrenata baqa' tila sal-quċċata. Gian Nicola rilassat kien qed jiekol il-ġelat, ma malli sema l-frattarija minn ġol ġnejna geġwiġija minn mal-mejda qam sparat. X'inhu ġej x'waħda din? Iskot fis ja kelb kretin, x'qed jagħtih kemm hu storbjuż dak li marraq ta' qattus. U hekk f'dik il-frattarija Gian Nicola laqat qasrija u f'salt spiċċa Gian Nicola aċċa daqs 20 gladjola, affeċ anki s-sardinella, it-tursin u l-kampanella. Martu xwejħa Serafina lajjat semet minn ġol kċina. Minflok qliet biex mazzita ħarġet long bit-taġen fida, b'dak lajjat ajjut, ħasbet li kien qed imut. Imma malli ratu fl-art hemm mixħud f'nofs il-ħamrija, ħdejh infarka l-qasrija f'nofs il-fjur li kien afġilha u l-istraġi li għamlilha. Serafina rrabjata komplet taqqat ix-xenata. Jan jorant ħanżir meġnun, moża bodbot u montun. U lil dak il-povru raġel komplettatu xebataġen. U l-kelb spiċċa dispjaċut, b'ċinga mill-kullar marbut. U l-qattus mingħajr xejn ħlewwa spiċċa msakkar dejjem ġewwa. U l-imsejken Gian Nicola bsiequ ħamra sewda u vjola qed iħares lejn il-ġnien fejn ġo s-siġra tar-rummien il-Ġurdin u l-Ġurdina kollhom paċi ferħu sliema għadu kollox osservaw u jitgħanqu u jinnamraw waqt li għannu serenata minn ġol frijej